Fl-aħħar jiem saru manuvri fil-Partit Nazzjonalista biex baxx jitwarrab Bernard Grech u fis-siġġu tiegħu jerġa' jidħol Simon Busuttil. Fil-ġimgħat li għaddew tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil bdew wissu lil kap Bernard Grech anke fil-beraħ u wissewh li hu jrid jimxi kif jgħidu huma. Busuttil kompla żied il-preżenza tiegħu fil-Partit Nazzjonalista fejn saħansitra nhar il-Ħadd inqala minn Brussell u ġie Malta biex jiġi intervistat fil-maratona ġbir ta' fondi li organizza il-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk issa Busuttil spiċċa jikteb fil-blog ta' Manuel Delija. B'sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li Simon Busuttil qed joħroġ għan-nofs u jnaqqas iżjed ir-relevanza tal-kap Bernard Grech. L-istess sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li quddiem żviluppi fil-qrati Simon Busuttil kompla jeżid il-viżibilità tiegħu filwaqt li l-kap beda jxandar messaġġi ta' ftit minuti irrekordjati mingħajr ġurnalisti qudiemu. Qalulna li Busuttil kompla jixel il-fjamma tiegħu billi anke marjati intervista lil Lavin Malta u saħaq li l-Partit Laburista rebaħ elezzjoni ġenerali mbagħbsa fl-2017. Nifhmu wkoll li x-xewqa li Simon Busuttil jerġa' jirritorna fl-arena politika lokali komplet tiżdied hekk kif fl-aħħar jiem fil-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista Busuttil saħansitra kellu iżjed viżibilità minn Grech. Bernard Grech diġà deri paċi mal-establishment billi fi frar li għadda talab lill-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista biex jiġi rtirat kull ħsieb li jinbdew proċeduri kontra Simon Busuttil wara l-gidba Grant. Oriġinarjament fis-sajf tal-2018 Adrian Delija kien wera l-bib ta' barra lil Simon Busuttil wara li dan tal-aħħar kien bena kampanja mimlija kalunji u attakki personali kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar Grant. Din il-mossa ta' Grech biex jikkuntenta lill-establishment ġiet svelata f'artiklu tat-Times u propju sija wara l-artiklu tat-Times l-aħbar ġiet ikkonfermata minn stqarrija uffiċjali tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista fejn saħansitra Simon Busuttil ġie rringrazzjat għal xogħlu. Dan ġie reċiprokat minn Simon Busuttil innifsu li rringrazzja lil Bernard Grech tal-ġest sabiħ li għamel miegħu. Din mhux l-ewwel darba li Bernard Grech ġie dettat x'jagħmel u x'jgħid mill-fazzjoni li għamlitu kap. Fl-ewwel minuti tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista mal-ewwel irċieva twissija mill-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt u l-moħħ wara l-arriva. Fuq il-blog tiegħu l-esponent tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Manuel Delija kien wissel lil Bernard Grech biex ma jaxxaqix għaliex inkella ikollhom ifittxu lil ħadd ieħor.